L-Awditur Ġenerali Charles De Guara jippreżenta r-rapport annwali dwar il-kontijiet pubbliċi għas-sena 2023 lill-Speaker Angelo Farrugia. Dan huwa rapport importanti ħafna, essenzjalment fih 32 audits differenti fuq dipartimenti, entitajiet ta' gvern min-naħa ta' compliance kemm daw ikunu mxew ma' regolamenti. Jinkludu wkoll żewġ rapporti jkunu kull sena fuq arretrati ta' ġbir ta' gvern, ta' tur u il-financial report. Is-Sur De Guara jnota li bejn 80 u 85% ta' rakkomandazzjonijiet tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali qed jiġu implementati, rata li fisser bħala tajba ħafna imma li tista' tiġi mtejba. L-Awditur Ġenerali fisser iż-żjara tal-Speaker bħala wirja ta' fiduċja fil-ħidma tal-Uffiċċju immexxi minnu. Stqar li f'mumenti ta' sfida dejjem sab is-sosten tal-Speaker Farrugia. L-Speaker irrimarka li din is-sena rċieva 10 rapporti dettaljati mingħand l-Awditur Ġenerali fuq il-finanzjament tal-pajjiż. Sena ta' benefiċċju ħafna għaliex meta tara ċertu rapporti d-dettall tagħhom. Anke ir-rapport ikun wieħed pożittiv, xorta ikun hemm kawtela kif għandhom jittiebu l-affarijiet fil-finanzjament tal-pajjiż. Walla għaldaqstant inħossni onorat bix-xogħol ta' dan l-uffiċċju. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali huwa uffiċċju kostituzzjonali u jwieġeb lill-Parlament.